33,000 persuna minn madwar l-Unjoni Ewropea huma stmati li jmutu kull sena għax il-mediċini li jingħataw ma jkunux biżżejjed b'saħħithom biex jaqirdu ċertu mikrobi. Dan jiġri meta l-ġisem jibda jirreżisti trattamenti mediċi bħall-antibijotiċi. Malta qed tagħti l-importanza dovuta fuq il-mediċini kontra l-mikrobi u qed tmexxi aġenda bi prijorità f'dan ir-rigward. Dan ħareġ mid-diskors tal-Ministru għas-Saħħa Chris Fearne meta l-ġimgħa filgħodu indirizza l-laqgħa tal-Ministri tas-saħħa Ewropej fil-Lussemburgu. Id-Deputat Prim-Ministru qal li r-reżistenza għal dawn it-trattamenti hija prijorità s-saħħa pubblika u għalhekk jeħtieġ li tingħata importanza fuq l-aġenda tal-Unjoni Ewropea. Semma wkoll l-importanza li s-suq intern għall-farmaceutiċi jaħdem aħjar għaliex huwa essenzjali li tingħata l-aqwa kura tas-saħħa. Flimkien ninnegozjaw kif nistgħu nitkellmu aħjar mal-industrija tal-farmaceutika biex nipproduċu mediċini ġodda bi prezzijiet li huma raġonevoli. Fid-diskors tiegħu Fearne ħabbar ukoll li Malta proponiet li r-reżistenza għal mediċini kontra l-mikrobi tkun fuq nett tal-aġenda tal-laqgħa ministerjali li jmiss tal-Valletta Declaration li ma laqgħa se ssir f'Malta fil-bidu ta' Lulju li ġej. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.